Inselmilkom. Illum l-4 23 ta' Diċembru nilqakom għal din il-Qudiesa u r-Rużarju immexxija minn Dun James Sajdon li ġie ordinat saċerdot 4 snin ilu. Fl-Evanġelju tal-lum nisimgħu dwar it-twelid ta' Ġwanni l-Battista. Elizabetta tagħżel l-isem Ġwanni li jfisser il-mulej għani fil-grazzja. Mulej, nirringrazzjawk tal-ħniena tiegħek u l-grazzja li tatina, anke meta ma nintebħux bihom. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Ninsabu biss nistgħu ngħidu ftit sigħat il-bogħod hekk mit-twelid tal-mulej Ġesu. Hekk però minn issa stess kif ħanaraw fil-liturġija tal-lum hekk diġà għandna indikazzjoni tal-ħniena li ġiet twassilna din it-tarbija. Ekkejju għalhekk fil-bidu ta' din il-Qudiesa aħna nersqu lejha u nitolbuha il-ħniena tagħha. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena għaddibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emil u bil-ħallejt milijieti. Ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija dejjem Verġini, l-anġi u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-dubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, issa li ris għal-festa ta' twelid ta' ibnek bħala bniedem, aħna għaddejja tiegħek bla ma jistħoq ilna, nitolbuk li jħenna lina il-verb tiegħek li joġbu jsir bniedem minn Marija Verġini u għammar fostna. Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Nibatilkom l-Elija il-profeta qabel ma jassam jum il-mulej. Qari mill-ktieb tal-profeta Malakija. Dan jgħid il-mulej Alla. Araw, jiena se nibgħat il-messaġġier tiegħi biex iħejji it-triq qudiemi u minnu fih jidħol fit-tempju tiegħu is-sit li intom qegħdin tfittxu u l-anġlu tal-patt li intom tixtiequ. Araw ħġej, jgħid il-mulej tal-eżerċiti. Imma min se jissapporti l-jum tal-miġġja tiegħu u min hu li se jieqaf meta jidher? Għax hu bħan-nar ta' wieħed li jsaffi u bħas-sapun tal-ħassiela. U joqgħod isaffi u jnaddaf il-fidda u jnaddaf l-uliet Levi u jsaffihom bħad-deheb u l-fidda huma jsiru għall-mulej nies li jagħmlu l-offerta bis-sewwa. U tibda toġbu lill-mulej l-offerta ta' Ġuda u ta' Ġerusalemm bħal dari, bħal fis-snin li moddija. Ara, jiena nibatilkom l-Elija l-profeta qabel ma jasal jum il-mulej u jum il-biża' u jdawwar qalb il-missirijiet lejn uliedhom u qalb l-ulied lejn missirijiethom li ma niġix naħbad għall-art u nħallija tinqeret. Il-kelma tal-mulej iroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Ngħidu flimkien, erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Triqatek mulej arrafni, il-modijiet tiegħek għallimni, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni għax int Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Ngħidu flimkien,
Erfaw raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Tajjeb u sewwa l-mulej, għalhekk juri triqtu lil ħatja, imexxi l-imsejkna fis-sewwa, jgħallem lill-fqajrin it-triq tiegħu. Ngħidu flimkien erfaw raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Il-modijiet tal-mulej kollhom tieba u fedeltà għal min iħares il-patt u l-liġijiet tiegħu. Mitħla l-mulej ta' dawk li jibżgħu minnu, lilhom jaraf il-patt tiegħu. Ngħidu flimkien erfaw raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Immanuel, Sultan tagħna li tajtna liġi, ejja u salvana mulej Alla tagħna. Mulej ma'kom. Jekk ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Eliżabetta ilha żmien biex teħles u kellha tifel. Il-ġirien u qrabata semgħu lil mulej wera ħnina kbira magħha u marru jifirħu magħha. Meta mbagħad fit-8 jum ġew biex jagħmlulu ċ-ċirkonċiżjoni lit-tifel riedu jsemmuh Zakkarija għal missieru. Imma qabżet ommu qalet le, iżda Ġwanni jkun jismu. Qalula ma hemm ħadd li jismu hekk fost rabatek. Imbagħad bdew jistaqsu bis-sinjali lil missieru x'ried isemmih u talabhom xi ħaġa fuq ix-jikteb u kiteb hekk. Ismu huwa Ġwanni u kulħadd baqa' mistaġeb. Dak il-ħin stess Zakkarija nfetaħlu fommu, il-sin nħall u beda jitkellem u jfaħħar lil Alla. U l-ġirien tagħhom ilkoll qabadhom il-biża' u bdew ixandru dawn il-ġrajiet kollha mal-għoljiet kollha tal-Ludija. U kull min kien jismagħhom kien iżommhom f'qalbu u jgħid mela x'għad ikun dan it-tifel. U tassew id il-mulej kienet miegħu. Il-kelma tal-mulej. Fir lilek Kristu. Dawk minna li ġili forsi attendejna għal xi kunċert mużikali, għal ngħidu aħna xi opra jew xi dram mużikali. Xi ħaġa komuni li insibu f'dawn l-esekuzzjonijiet hija li fil-bidu tagħhom dejjem ikun hemm dak li nsejħulu il-preludju. Biċċa mużika silta li kif tindika l-kelma preludju tindaq fil-bidu bħala introduzzjoni għal dak li ġej. Silta li tagħtik toma ta' dak li inti se tisma'. Is-silta tal-Vanġelu li għandna qudiemna llum nistgħu ngħidu wkoll hija preludju għal dak li aħna se nisimgħu, għal dak li aħna se nesperjenzaw fil-jiem li ġejjin. Is-silta li smajna llum ta' twelid ta' Ġwanni l-Battista naraw il-wasla tal-messaġġier li semminna Malakija fl-ewwel qari. Dak li kellu jkun il-preludju ta' dak li ġej wara, dak li kellu jagħti toma ta' dak li n-nies kienu se jesperjenzaw. Ekku propju sa mill-bidu tal-ħajja ta' din it-tarbija sa mill-ewwel ġranet tagħha, Ġwanni ikun dan il-preludju, ikun dan li jagħti dik it-toma ta' dak li ġej warajh. L-ewwel nett bit-twelid tiegħu stess. Kif nafu, kif rajna anka fil-ġranet li għaddew, Zakkarija u Eliżabetta, it-tnejn li huma kulħadd kien jaf li ma setax ikollhom tfal. Allura it-twelid ta' din it-tarbija tikkonferma hekk dak li smajna lill-Anġlu Gabriel, hekk li tenna lil Marija fil-ġranet li għaddew.
li tassew għal Alla m'hemm xejn li ma jistax ikun. U allura bħalma seħħet il-weda ta' Alla għat-twelid ta' din it-tarbija, aħna għandna dan il-preludju li jurina li m'għandhomx għalfejn ma jseħħux il-wedijiet l-oħrajn. Jekk wasal il-messaġġier mela l-feddej qiegħed fil-qrib ukoll. It-tieni preludju li toħroġ fil-persuna ta' Ġwanni hija proprju fl-għażla tal-isem tiegħu. Hekk fil-Vanġelu tal-lum jisu smajna din il-kustjoni li tinqala fost il-membri tal-familja li hekk iridu jsemmuh Zakkarija għal-missieru. Hekk però kemm Elisabetta u kemm Zakkarija hekk it-tnejn biex ngħidlek jaqbżu mill-ewwel u jgħidu ismu ikun Ġwanni. Joħanan dak li iġib il-ħniena, dak li iwassal il-ħniena. U allura f'ismu stess il-Ġwanni hekk naraw dan il-preludju ta' dak li ħajwaslinna li bent Alla. U stess isir biex ngħidu hekk l-ambaxxatur ta' dik il-ħniena li l-poplu kellu jara fil-mulej Ġesu. Hekk issa fil-ħajja tagħna l-mulej kultant ukoll ilna jsejħilna biex inkunu preludju għal ħafna nies tal-ħniena tiegħu. Hekk forsi ħafna nies ma jkollhomx l-esperjenza ta' Alla, ma jkollhomx l-esperjenza ta' Knisja, ma jkollhomx l-esperjenza tal-kelma, imma jkollhom biss l-esperjenza tagħna, tal-laqgħa tagħna magħhom. Għalhekk il-mulej lilna jsejħilna biex bħal Ġwanni nkunu preludju, nkunu nies li permezz tagħna nies oħrajn jesperjenzaw din il-ħniena ta' Alla, jesperjenzaw din il-grazzja li huwa ġie biex iwassal lill-poplu tiegħu. Ejjew għalhekk nitolbu f'din il-qudiesa hekk li aħna nkunu nies li biex ngħidlek indoqqu f'dan il-preludju noti ta' konsolazzjoni, noti ta' ferħ, noti ta' tama għal min jiltaqa' magħna. Hekk ħalli dawn in-nies li forsi hekk qatt ma jkunu għadhom daqu jew qataw qalbhom hekk li jista' jkun hemm din l-aħbar tajba, li jista' jkun hemm din il-ħniena hekk permezz tagħna jagħmlu l-kuraġġ, jagħmlu l-esperjenza ta' din il-ħniena li tasal, hekk meta huma jkomplu b'din il-laqgħa tagħhom u jiskopru lil dan l-Immanuel, dan Alla li ġie biex ikun magħna. Ejjew issa fiduċjużi hekk fil-mulej Alla tagħna li huwa għani fil-ħniena aħna nrisqulu t-talbiet tagħna. Nitolbu għas-saċerdoti biex bħala ministri ta' rikonċiljazzjoni bejnek u bejn il-bnedmin ikunu messaġġiera ta' ħniena u maħfra. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk il-bnedmin li jinsabu fid-dlam biex inti tipprovdilhom mulej nies li jlaqgħuhom mad-dawl. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-anzjani u l-morda li huma waħedhom biex isibu appoġġ u għajnuna mill-qraba u l-ġirien tagħhom. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina biex infaħruk bħal Zakkarija u Elisabetta meta naraw l-ġubijiet li inti tagħmel magħna fil-ħajja sempliċi tagħna ta' kuljum. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nresqulek mulej tant nies li jitolbuna biex nitolbu għalihom. Mulej inti tafhom wieħed wieħed u waħda waħda. Kun inti t-tama u l-faraġġ tagħhom. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna. Birek il-poplu tiegħek biex ikun jista' jaraf bil-ferħ il-miġja ta' dak li ħabbar Ġwanni l-Battista. Ġesu Kristu ibnek li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Il-qamulej bħala tpattija sħiħa din l-offerta li biha nagħtuk qima perfetta biex niċċelebraw b'fehma safja twelid tal-feddej tagħna fid-dinja bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Nerfaw qlubna il-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu ħabbru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-Om Verġni stennitu bl-akbar għoża. Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u rieħ meta wasal. U qed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għall-misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru nitolbu u nistennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli mal-arkanġli matroni u mad-denominazzjonijiet maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema ntennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smewitu l-art mlija bil-glorja tiegħek. Ossanna fil-għoli tas-smewit, mbirek minn ġej fissem il-mulej, ossanna fil-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs rat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal. Ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi, reġarat il-ħajr tal-iddixxipli tiegħu qal, ħudu jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxeret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna li jina l-koll nitolbuk għati l-inna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostlu u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għam li magħhom nfaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek għal missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem.
Jew issa nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħannix fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Għana nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Ixtijak jassaltna l-qawwa l-glorja l-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jintrid fija li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu b'nala l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missiru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Titajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Għall-istimiħtijiet ikollha minn kull ħażen, żomm li dejjem fidili mill-mandamenti tiegħek tal-li qatt ninfiret minnek. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej mis-soqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt bis-kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Issa li tqarbilna bl-ikel tas-sema fil-ħnina tiegħek mulej jagħtina s-sliem biex bl-imsiebaħ mixawla f'idejna nistennew nilqgħu kif jixraq lill-ibnek il-għażiż li ġej fostna li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom Miegħek ukoll. iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Nbirku lill-mulej. Roddu ħajr lil Alla. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħlessejna u jieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun ben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Naħsbu fl-ewwel misteru minn tal-ferħ. Tal-Anġelu Gabriel ħabbar il-sitna Marija li kellha tkun Alla. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun tritint kif is-sema ekda fl-art. Obsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin issa u fis
fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlopalina mit-imbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħulġena l-erwieħ kollha, speċjalment il dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Naħsbu fit-tieni misteru minn tal-ferħ, meta Sitna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Obsna ta' kuljum matina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlopalina mit-imbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlopalina mit-imbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlopalina mit-imbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlopalina mit-imbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlopalina mit-imbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlopalina mit-imbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlopalina mit-imbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlopalina mit-imbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlopalina mit-imbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlopalina mit-imbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġena rebieħ kollha speċjalment il dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Naħsbu fit-tielet misteru minn tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twieled fil-ar ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun trid int kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlopalina mit-imbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlopalina mit-imbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlopalina mit-imbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlopalina mit-imbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlopalina mit-imbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlopalina mit-imbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa
Mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birk inti fost in-nisa. Mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birk inti fost in-nisa. U mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twelet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek ħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħulġena l-irwaħ kollha, speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Naħsbu fir-raba misteru minn tal-ferħ, meta sitna Marija ppreżentat il-bina Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun tritint kif is-semek da fl-art. Obsna kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħat jalina, taħannix fit-tiġrib iżdeħlisna minn deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Kif il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek ħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħulġena l-irweħ kollha, speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Naħsbu fil-ħames u l-aħħar misteru minn tal-ferħ, meta sitna Marija tilfet il-bina Ġesu fit-Tempju wara 3 ijiem sabitu jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun tritint kif is-semek da fl-art. Obsna kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħat jalina, daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirk inti fost in-nisa
u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Ibnu lill-Ispiritu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jismat talbtana, Ġesu li tweret għalina u rrit ikun bniedem bħalna, o Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, ħulġena l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, om tal-ħniena, ħajja ħlewa u tama tagħna. Slima lik lilek inajtu, għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek itniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ, jagħmilha avukata tagħna dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa u Verġni Marija. Ntolbu skont il-fema tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnati, ikun li tritint kif is-semek da fl-art. Obsna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħat jalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda jrisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Ibnu lill-Ispiritu Santu. Kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju, għatjamu mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom. jistriħu fil-paċi. Amen. Għatjamu mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom. jistriħu fil-paċi. Amen. Għatjamu mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom. jistriħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħniena. Kristu ħnina, Kristu ħniena. mulej ħnina, Mulej ħniena. Kristu ismana, Kristu smana. Kristu il-qattalb tagħna, Kristu il-qattalb tagħna. Missier etern Alla, Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja, Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla, Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed, Ħenna lina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Omm Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' xbejbiet, Itlob għalina. Om ta' Kristu, Itlob għalina. Om il-Knisja, Itlob għalina. Om tal-ħnina, Itlob għalina. Om tal-grazzja talla, Itlob għalina. Om it-tama, Itlob għalina. Om li żjed safja, Itlob għalina. Om li żjed nadifa, Itlob għalina. Om muxebba, Itlob għalina. Om bla teba, Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba, Itlob għalina. Om tal-aġeb, Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. Om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollu kaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħniena, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka tar rabta l-ġdida, Itlob għalina. bieb tas-sema,
Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-mitimbin, Itlob għalina. faraġġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba', Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Enna lina. Itlob għalina qaddisa Alla, Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost il-qtejja tas-sema, itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ngħidu flimkien ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek għal-Kbira Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza immakulata konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom,
Nbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha. Nbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu. Ir-Rużarju u l-Barka Sagramentali jwasluna fit-tmiem dan il-mument ta' talba llum. Anke fis-sitwazzjoni preżenti, il-Knisja tkompli tagħmel ħafna xogħol fejjidi fis-soċjetà Maltija u tajn lil ħafna persuni vulnerabbli u familji fil-bżonn. Jekk tixtieq tajn lil Knisja tkompli l-missjoni tagħha, tista' tagħti donazzjoni billi tidħol online fuq knisja.mt/donazzjonijiet jew iċċempel fuq 21-24-12-81 għal aktar dettalji. Il-Knisja tappella biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u nevitaw noħorġu jekk mhux għal bżonn. Min jixtieq jersaq għas-sagrament tal-qrar għandu jinforma lis-saċerdot minn qabel sabiex jiġi evitat li n-nies tinġabar f'post wieħed. Grazzi u nsellmilkom.